Il-ħadd it-tajjeb. Illum 13 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Massimiljanu Kolbe f'Buġibba. Din is-sena din il-Knisja qed tiċċelebra 60 sena minn mindu bdiet tkun ta' servizz għan-nies tal-madwar grazzi għal patrijiet Franġiskani konventwali. Hija waħda mill-ftit f'Malta li tagħmel quddies bil-Pollakk kull nhar ta' Ħadd fil-5:30 ta' filgħaxija. Din il-Knisja semmiet għall-Qaddis Massimiljanu Kolbe li wkoll kien patri tal-Ordni tal-Franġiskani konventwali. Dan il-missjonarju Pollakk offra li jmut minflok missier li kien jinsab miegħu fil-kamp tal-konċentrament f'Auschwitz fil-Polonja waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Fl-1982 San Massimiljanu Kolbe ġie kanonizzat qaddis mill-Papa Ġwanni Pawlu II u kien iddikjarah martri tal-karità u sejjaħlu il-patrun tas-seklu diffiċli tagħna. San Massimiljanu Kolbe huwa l-qaddis patrun tal-ġurnalisti, il-komunikazzjoni fil-midja, il-familja u dawk li jbatu bil-vizzju ta' droga. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Vigarju Provinċjali Patri Paul Darmanin u Patri Francis de Guara, rettur ta' din il-Knisja. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem lil Patri Franz, ir-rettur ta' din il-kappella ta' San Massimiljanu Marija Kolbe ġewwa Buġibba lil Vigarju Provinċjali il-Father Paul. Nitlobkom nitolbu ħafna għal papa tal-kappellan ta' Father Andrew li miet illum, Anthony. Nitolbu ħafna għarruħu kol f'din il-quddiesa. Kif tafu l-isqof kull nhar ta' Ħadd joffri l-quddiesa għal poplu kollu. L-intenzjoni tal-isqof tkun dik
li jitlob għal poplu kollu. Allura qed nitlob ukoll għall-intenzjoni ta' kull wieħed waħda minnkom għall-mejtin tagħna imma anke għall-intenzjonijiet tal-poplu kollu ta' din id-djoċesi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterji qaddisa. Int li kollok tjieba l-qajt il-foqra u l-midinbin, mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Int li wetti l-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġiek. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tajnhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nistrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktib ta' Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u għal: il-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid miegħek jekk inti tisma' l-kelma tal-Alla tiegħek u tħares l-ornijiet tiegħu u l-liġijiet miktuba fl-ktib ta' din il-liġi. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha. Din il-liġi li qed nagħtik illum mhijiex tqila għalik u anqas il-bogħod minnek. Mhijiex fis-sema biex inti tgħid min se jitlaqna s-sema jġibilna u jżemmaħħilna u nagħmluha. U anqas ma jilem fil-baħar biex inti tgħid min se jmur lem mill-libħra u jġibilna u jsemmaħħilna u nagħmluha. Imma din il-ħaġa qribek sewwa f'ommok u f'moħħok biex tagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Tagħmlu l-qalb intom li tfittxu. Jiena lilek nitlob mulej, meta jogħġbok Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tiegħek. Weġibni mulej għax mill-aħjar ġubitek. Dur lejja fil-kobor tal-ħniena tiegħek. Tagħmlu l-qalb intom li tfittxu. Imma jien imsejken u batut. Terfani u Alla s-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla bilana. Inkabru bana ta' ratti l-ħajr. Tagħmlu l-qalb intom. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej, ma jistmerx l-imjassrin tiegħu. Tagħmlu l-qalb intom. Għax Alla jsalva l-Sijon u jibni l-bliet ta' Ġuda u ma jerġgħu lura u jagħmru fiha. Jirtuha uliet il-qaddejja tiegħu dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti. Kristu hu x-xbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha. Għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art. Dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq u li hu qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U ir-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tammar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu. Bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib. Ġieb islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mallem, x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha? U dak wieġeb: inti għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu, u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Issa dak biex juri li kellu raġun, qal lil Ġesu: u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin. Dawn neżżawh biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll Levita, meta wasal hemm u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, rah u tħassru. Resaq lejh, dewwilu l-ġrieħ biż-żejt u l-inbit u rabatomlu. Mbagħad tellaw fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu: ħu ħsiebu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallelin? Min ħenna lieh wieġbu dak? Qallu Ġesu: mur u għamel hekk intu wkoll. Il-kelma tal-mulej.
Minn hawnhekk aħjar għax tarawni. Għamel hekk u tgħix. Kemm hi sabiħa din il-kelma li Ġesu jgħid lil dan li mgħallem tal-liġi li meta Ġesu staqsih x'hemm miktub fil-liġi, u l-liġi kienet serje ta' mijiet ta' liġijiet, mhux liġi waħda, jagħżel l-aqwa ħaġa, il-kmandament tal-imħabba. Fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fiha? Inti għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Dan li mgħallem tal-liġi kien tassew bniedem għaqli. Għaraf li l-qalb tal-liġi hija l-imħabba. Imma rid ikun jaf Ġesu x'jifhem meta l-liġi tgħid ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Il-proxmu tiegħi minu. U Ġesu lil dan l-għarif tal-liġi jirrakkontalu din il-parabola, aħna nafuha bħala l-parabola tas-Sammaritan it-tajjeb. Lil dan ir-raġel li niżel minn Ġeriko jaqa' f'idejn il-ħallilin li jneżżowh ibiċċruh biswat u jħalluh nofsu mejjed, lil dan ir-raġel jiltaqgħu miegħu 3 persuni. Assis, Levita, li kien dak li jgħin lis-saċerdot, mela żewġ persuni iddedikati għal qima lill-Alla. U kien hemm wieħed li l-Lud kienu jiddisprezzawh li kien il-bot mill-komunità Sammaritan. Dawn it-3 persuni raw lil dan ir-raġel li l-ħallilin ħallih nofsu mejjed f'tarf triq. L-ewwel 2 Ġesu jgħid rawh għaddew mill-malġemp u baqgħu sejrin. Ħuti b'umiltà kbira ejjew neżaminaw lil nfusna u nistaqsu lil nfusna kemm il-darba jien rajt xi ħadd fil-bżonn, rajtu jew rajta, u bqajt għaddej. Is-Samaritan ma jagħmilx hekk. Ġesu juża dawn il-verbi meta jiddeskrivi x'għamel is-Samaritan. Wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq leh mela wasal, raħ, tħassru, resaq leh. Iddeċieda mhux jitbiet minnu, imma jersaq lejn dan ir-raġel li kellu bżonn l-għajnuna, nofsu mejjed fit-tarf ta' triq. Dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit rabathomlu, tellu fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħsiebu. Hekk għandna nagħmlu ma' xulxin l-aħwa. Ġesu lill-għarif tal-liġi jgħidlu mur u għamel hekk intu koll. Għax l-għarif tal-liġi ta' għarif li kien meta Ġesu jistaqsih min dawn it-3, daw it-3 persuni. Int min jidhirlek li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf f'idejn il-ħallilin? Ir-risposta tal-għarif tal-liġi hija risposta profonda. Min ħen għalih. Min ħen għalih.
U Ġesu jgħidlu, mur u għamilek int ukoll. Mela din il-parabola hija l-kull wieħed waħda minna. Il-mulej jifhem li jekk iridu ngħixu tassew kemm sabiħa din il-kelma. Għamelek u tgħix. Għamelek u tgħix. Min issa Ġesu qed jitkellem ukoll fuq il-ħajja ta' dejjem. Imma l-ħajja ta' dejjem tibda minn issa l-aħwa. Bħalma minn issa nistgħu nażlu li nkunu fl-infern. Aħna nażlu dak li nagħmlu u dak li ma nagħmlux. Għamelek u tgħix. Għamelek int ukoll. Ħen ifhem li l-imħabba hija t-toma vera tal-ħajja. Li meta nħarsu lejn xulxin mhux nitbedu mit-toqol ta' dak li jkun. Jew nkella ngħidu u mhux aħjar jħossib tiegħu nnifsu ħalli ma jibqax toqol għalih innifsu u għalina kultant minħabba lejja il-frustrazzjoni toħroġ dilajta b'infomna. Imma aħna l-koll nafu li l-istint qawwi tagħna huwa li nħennu. Li biex ingawdu ħajjitna tassew irridu dak li jkun narawh, nitħassruh, nersqu leh, kemm jista' jkun u kemm nistgħu indewwulu l-ġrieħi tiegħu, norbtu għomlu, u mbagħad nieħdu ħsiebu. Ġesu b'mod li żjed fin jgħid ukoll li dan is-Samaritan lil tal-lukanda jgħidlu ħu ħsiebu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. L-orrif tal-Knisja daw l-aħħar 2000 sena huma u jirriflettu jitolbu fuq din il-frażi ta' Ġesu. Jirrealizzaw li Ġesu meta jitkellem fuq is-Samaritan it-tajjeb qed jitkellem fuq innifsu. U li rana maksa bid-dnub u bil-mibeda lejn xulxin u ma abbandonanix, resaq lejna, dewwa l-ġrieħi tagħna, afdana f'idejn il-Knisja. U meta jerġa' jiġi lura, iroddilna dak kollu li nkunu għamilna ma' xulxin. Ħu ħsiebu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Kemm tkun sabiħa li meta jerġa' jgħaddi Ġesu fil-misteru tal-mewt u tal-ġudizzju jgħidilna grazzi u ngħidulu ta' xiex ta' kemm ħadd ħsieb il-proxmu tiegħek. Ta' kemm inti meta rajt il-ħutek fil-bżonn ma tlaqx leb. Ersaqt, ħarist, ħennejt, dewwejt il-ġrieħi, ħadd ħsiebhom. Meta nerġa' niġi inrodlok jien. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmud, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħarġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnu,
u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salt tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Uti mdawlin bil-kelma ta' Ġesu, ejjew nitolbu li aħna nieħdu ħsieb tas-sew lil xulxin. Nitolbu għal Papa Ljun 14 dawn il-momenti ta' mistrieħ u fl-istess ħin ta' ħsieb għall Knisja kollha biex il-mulej jagħtih saħħa, għaqal, kuraġġ u paċenzja. Nitolbu għal daw kollha li l-vokazzjoni tagħhom hija li jieħdu ħsieb il-morda tagħna lil dawk li għandhom mart anke mentali li qegħdin propju fil-professjoni li aħna ngħidulhom caregivers f'kull ambjent. Nitolbu biex ikunu aħwa li jħarsu lejna, iħennu għalina u jieħdu ħsiebna. Nitolbu għal-mejtin kollha tagħna b'mod speċjali għall-Papa tal-Kappillan biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Kultant meta nara x'qed jiġri madwarna, ngħidlu allura il-kapijiet tad-dinja m'għandhomx qalb tal-laħam għal tant vittmi innoċenti. Ejjew nitolbu lill-mulej biex irattab il-qlub qiebsa tal-bnedmin. Slim għalik, Marija, il-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
ħares mulejn lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rattil ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum
miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk, ma' San Massimiliano Marija Kolbe u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswewlina għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħi n-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-mistieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħdieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li titqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-patrijiet Franġiskani konventwali lilek, Father Paul lilek, Patri Franz, lilkom il-komunità kollha ta' din il-kappella ħelwa iddedikata lil qaddis kbir San Massimiliano Maria Kolbe. Nitolbu li bħalu aħna jkollna l-kuraġġ, il-ġenerożità li ngħixu qrib ta' xulxin. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja ta' San Massimiliano Kolbe f'Buġibba. Nixtiequ nistednukom tieħdu sehem fil-ġublew tal-isportivi li se jsir nhar il-Ħadd 20 ta' Lulju fis-Siġġiewi. Iċ-ċelebrazzjoni tibda b'fanran miftuħa l kulħadd fit-8 ta' filgħodu minn ħdejn il-Knisja ta' San Niklaw li tintemm fid-Dar tal-Providenza. Wara tiġi ċċelebrata quddiesa mill-Arċisqof Charles Cicluna. Aktar tarif dwar kif tista' tieħu sehem fil-fanran minn jublew.mt. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.